Dan hu l-mument biex inħarsu lejn Malta il-qoddim. Ek sostna L-Export fl-ewwel indirizz tiegħu lill-Kunsill Ġenerali bħala l-kap tal-Partit Nazzjonalista fejn sostna li l-Partit Nazzjonalista biss jista' jagħti it-tama lill-pajjiż. Lill-poplu Malti wawċi irridu nagħtu ħolma ta' fejn irid imur, tal-futur tiegħu għaż-żgħażagħ u t-tfal tagħna. Irridu ngħixu f'pajjiż illi jilqek, pajjiż fejn kont tapprezza il-ħin mal-familja. Aħna lesti li nerġgħu natuk dik il-ħolma għal Malta u Għawdex tagħna. Għax aħna l-partit li jerġajna ftaħna l-bibien għal Maltin u Għawċin kollha. Flimkien qed nibnu il-politika tal-Partit Nazzjonalista. Politika illi int tkun fiċ-ċentru tagħha. Fid-diskors tiegħu L-Export għamel referenza t-taħwit li hemm fl-arms u l-inġustizzja li seħħet ma' dawk li ma ħadux l-eco reduction u wieħed li Gvern Nazzjonalista jindirizza din l-inġustizzja. Gvern Nazzjonalista jara li kull refużjoni, kull tip ta' spejjeż u nuqqasijiet li kien hemm fl-arms jingħataw lura lill-poplu Malti u Għawxi kollu. Ħalli dak li ħaqek tieħdu u ma nħallukx lura. Għamel ukoll referenza għar-riżenja ta' Rodriguez u esprima tħassib tiegħu dwar reputazzjoni ta' pajjiżna. Fakkar kif il-Partit Nazzjonalista kien ilu xhur jitlob għar-riżenja ta' Galdes, però l-Prim Ministru kien baqa' jara biss l-interessi tiegħu u ta' dawk tal-qalba. Dan differenza għall-Gvern Nazzjonalista li jpoġġi l-interess tal-poplu fuq quddiem. Aħna bħala Partit Nazzjonalista irridu l-aqwa żmien għal Maltin u l-Għawċin kollha li ħadd ma jitħalla lura jekk intix laburist, jekk intix nazzjonalist, jekk intix bla partit politiku. Magħna tista' taħdem, magħna kompli investi, magħna jibqa' jgħix f'pajjiżna, irriduk tkompli tgħix f'pajjiżna. Dwar l-istħarriġ L-Export stqar li dan jimliħ b'kuraġġ, tama u enerġija, però sostna li fadal ħafna ħidma x'issir fid-djar, fil-każini u fil-pjazzett. Aħna il-Partit tan-Nazzjon li ħanaraw li kull sfida li hemm qudiemna naraw opportunità biex nelbuha għax aħna determinati, reżiljenti, ma naqtgħux qalbna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista wiegħed li l-politika tal-Partit Nazzjonalista se tpoġġi lil persuni fiċ-ċentru, inkluż iż-żgħażagħ li Robert Sabela huwa tant maqtuħ minnhom. Aħna viċin in-nies u nafu l-isfidi li qed jaffaċċjaw iż-żgħażagħ tagħna. Prim Ministru, taf x'ngħidlek? Oħroġ mit-torri tal-lavorju illi qiegħed fih u tkellem maż-żgħażagħ tagħna. Ifhem x'qed jgħidu, ismagħhom u wara id-diffikultajiet tal-ġenerazzjoni tiegħi għax jien żagħżugħ bħalhom u naf xi sfidi qed jaffaċċjaw. Ħares lejn ir-realtà u ibda ifhimha. F'Għawdex, il-kap tal-Partit Nazzjonalista sellem lil-Għawċin li kellhom xorta jaqsmu bejn iż-żewġ gżejjer minkejja l-maltemp u spjega kif id-dewmien tal-aħħar jiem huwa inaċċettabbli. Tkellem ukoll dwar is-sitwazzjoni f'Marsalforn u l-weda li ilu jagħmel il-Gvern ta' Robert Sabela għal breakwater f'din il-lokalità, weda li baqgħet fuq l-xkaffa. Huwa biss Gvern Nazzjonalista immexxi minni li jista' jara li dal-proġett ġewwa Marsalforn il-breakwater verament iseħħ. Mhux kliem imma fatti għax aħna verament għandna l-qalbna lill-Gżira Għawċija għax Għawdex verament huwa id-dar naturali tal-Partit Nazzjonalista. Wassal ukoll l-appell lill-Gvern biex jesplora l-aħjar mod kif jista' jgħin lil dawk kollha milquta mill-maltemp. Dwar is-sitwazzjoni internazzjonali, L-Export qal li rispett bejn il-pajjiżi qed tonqos. Saħaq li bħala pajjiż ma nistgħux ma niddefendux l-integrità b'mod partikolari ta' pajjiżi Ewropej bħalna, kontrarju għall-Gvern li jrid jimxi bil-politika tal-inkejja.